dik li trid tieħu post Adrian Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni Therese Komodini Kakija ċaħdet l-għażla li għamlu t-tesserati meta ddeċidew li jeleġġu lil Delija bħala kap nazzjonalista. Din id-dikjarazzjoni saret fil-programm Realtà imxandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Hija kienet mistoqsija mill-preżentatur jekk taqbilx li l-għażla tat-tesserati diġà saret 3 snin ilu. Mbagħad ikollok min jgħidlek isma' l-abdek l-istess rispett li qed tgħidu għat-tesserati mhux iġażlu t-tesserati? Le. Komodini Kakija qalet li t-tesserati għandhom jerġgħu jażlu kap ġdid, anke jekk Delija ġie magħżul b'vot demokratiku tat-tesserati ta' 3 snin ilu. Qalet dan f'kuntest tar-riżultati elettorali u sondaġġi li għandu fuq rasu Delija. Dan kollu jmur kontra dak li qed isostnu tal-fazzjoni Delija, fosthom deputati lejali lejn il-kap li sostnew li bl-istess raġunament huma setgħu jisfiduċjaw lil Simon Busuttil li fi żmien ukoll ma kienx hemm sondaġġi sbieħ għall-partit u r-riżultati elettorali ħżiena. Min-naħa tagħha Komodini Kakija sostniet li hi pruvat tgħin u mhux tagħti l-gambetti lil Delija meta qalet li kienet tiktiblu l-istqarrijiet. B'din id-dikjarazzjoni l-opinjonista Simon Merċieqa li wkoll kien qed jieħu sehem fil-programm qal li din turi kif il-fazzjoni Busuttil baqgħet akkosta kollox biex tqaxtu. Therese, din Delija tammetti dejjem worikom li tal-biberija u dejjem għalikom biex involvikom u intom għamiltu bħal Brutus u tajtu daqqa bis-sikkina bħalma Brutus għamel lil Ġulju Ċesare. Komodini Kakija pruvat tgħid li d-deputati nazzjonalisti baqgħu jgħinu lil Delija, iżda Dr. Simon Merċieqa malajr irribatta u xejjen l-argument. Jiena li Simon jgħid li illi kienet jiġi minat, jiena nixtieq insaqsih il-Simon. Mhux kulħadd jaf, skużani b'kull rispett, li partit maqsum li mill-ewwel ġurnata kien hemm grupp ta' nies li Adrian Delija ma riduhx, mhux ovvja hemm bżonn hemm barra imur ngħid tgħid li mhux vera, s'hekk tgħid hekk. Anki inti ammettejta qed jiena fi 3 snin m'għamilx Adrian Delija, ġibt laqda. Mhux qed inti mela vera kienu maqsum, klimek stess jikxfek, bħal ta' Kristu di Therese.